Nhar l-erba' is-sessjoni tal-Kunsill Ġenerali se tagħti bidu għal proċess tal-ħatra tal-kap tal-Partit Nazzjonalista u eventwalment anka għal ħatra tal-viċi kapijiet. Dan kien konfermat minn Markentni Sammut waqt il-programm NetLive fejn fakkar li l-Kunsill Ġenerali se jsir l-erba' filgħaxija fis-6:30 fid-Dar Ċentrali u jibda b'diskors minnu bħala President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Imbagħad isegwi ir-rapport mill-President tar-Riċerka Politika Marjen Lawri li tippreżenta dak li jkun ġie diskuss fl-Assembleja Ġenerali mill-Kunsillira flimkien mal dak li qed jgħidu dawk li qed iħallu r-rispons online. Wara mbagħad ikun hemm diskors mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello, mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perċi Kalaxxone u anke mill-Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borġ. Fl-aħħar tal-Kunsill mbagħad titressaq il-mozzjoni li biha nniedu il-proċess tal-elezzjoni tal-kap illi ikun qed allura jgħaddi x-xogħol fidejn il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit biex tiftaħ il-perjodu ta' dikjarazzjonijiet ta' interess u mbagħad jgħaddi għall-perjodu ta' diligenza għall-perjodu għall-eżerċizzju ta' due diligence u mbagħad il-nomini sa ma jwaslu eventwalment tal-elezzjoni. Ovvjament, jekk ikun hemm elezzjoni ta' kandidat wieħed il-konferma allura tal-kap Alex Borġ din tkun qed issir wieħed iħares lejn ix-xahar ta' Lulju. L-istatut mbagħad jitlob ukoll illi issir anke l-elezzjoni tal-viċi kap illi għalissa ħatkun qiegħda timxi allura iktar tard għal fatt li anke l-kap iddikjara li qabel jgħaddi għal dak il-proċess ħajkun qiegħed iressaq emendi għall-istatut biex issir il-bidla biex il-partit ikollu żewġ viċi kapijiet, wieħed għall-affarijiet tal-partit u wieħed għall-affarijiet tal-Parlament. U allura tkun xi ħaġa li mbagħad tkun qiegħda ssir fix-xhur ta' wara. Markentni Sammut spjega li l-istatut jitlob li wara elezzjoni ġenerali li fiha l-Partit Nazzjonalista jmur fl-oppożizzjoni fi żmien 3 xhur irid jitlaqqa il-Kunsill Ġenerali fejn jiddiskutu ir-riżultati tal-elezzjoni kif ukoll jiskatta proċess għal ħatra jew konferma ta' kap tal-partit. Qabel il-Kunsill Ġenerali qed isiru sensiela ta' Assembleja Ġenerali fejn matulhom qed jiġi diskuss ir-riżultat tal-elezzjoni. Sammut spjega li l-punti li qed jitqajmu fl-Assembleji huma validi ħafna, fosthom anke dwar il-power of incumbency min-naħa tal-Gvern u anke x'għandu jagħmel il-partit biex jipprepara ruħu għall-elezzjonijiet li jmiss. Tenna li jekk fil-perjodu ta' dikjarazzjoni ta' interess ma jikkontesta ħadd li Felix Borġ ma jkunx hemm elezzjoni ma jkun hemm biss konferma. Waqt il-programm Markentni Sammut tkellem ukoll dwar il-passi strutturali li se jkunu qed jittieħdu biex il-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista ikun aktar viċin in-nies.